Qiegħda titqis bħala moda ġdida li wieħed iħallat l-alkoħol mad-droga. Iżda qar minn hekk jidher li qed tiżdied it-tendenza li l-abbuż mid-droga, partikolarment il-kokaina, qed isir xi ħaġa normali saħansitra waqt it-tiġijiet. Illum il-kokaina u stimulanti oħra saret the normal currency in many situations. Ġifieri anecdotal evidence ta' persuni li jmorru tieġ u l-availabilità droga f'tieġ hija xi ħaġa normali ħafna. Meta kienet jitkellem waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn kienet jiġi diskuss ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-użu tad-droga f'Malta, id-Direttur tal-Operazzjonijiet tas-Setqa Jesmond Xkembri qal li l-Aġenzija innotat bidla fl-użu tad-droga mill-eroina għal kokaina. Il-profil tal-użu tad-droga nbidel bl-aċċessibilità ta' aktar kokaina fl-użu ta' kuljum. Jesmond Xkembri qal ukoll illi kien hemm żieda fil-persuni li qegħdin ifittxu l-għajnuna tas-setqa. Aħna bħala aġenzija, ovvjament, l-osservazzjoni tagħna hija fiż-żieda ta' numru ta' nies li qed jiġu għall-għajnuna. Waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tat-tlieta filgħaxija intervjena wkoll il-Ministru Mary Louise Colejro Preka u d-deputati Laburisti Justin Caruana u Silvio Parnis.